Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar iż-żewġ avvenimenti li ħasdu l-bosta f'dan it-tmiem il-ġimgħa f'kollegament fuq One Radio, l-attakk f'Pariġi u dak li seħħ fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd f'Paċeville. Dwar dak li seħħ f'Paċeville, il-Prim Ministru esprima r-rabja tiegħu li fost il-midruba hemm tfal taħt l-età u qal li din hija xi ħaġa li ma tistax tibqa' għaddejja qisu ma ġara xejn. Fil-waqt qal li dwar il-każ hemm inkjesta maġisterjali, il-Prim Ministru sostna li l-Gvern huwa kommess li jieħu l-passi meħtieġa. Kien hemm tant tfal dik hija l-kelma f'post tad-divertiment meta għandna liġijiet ċari ħafna f'dan il-pajjiż għalija hija kwestjoni li tirrabjani u li tinkwetani. U il-Gvern huwa kommess li jieħu il-miżuri kollha neċessarji sabiex jara li dawn l-affarijiet ma jitħallewx għaddejjin jisu qatt ma ġara xejn. Meta kkummenta dwar dak li seħħ f'Pariġi, il-Prim Ministru reġa' tenna li pajjiżna qiegħed jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa, dan anke jekk m'hemmx indikazzjonijiet ta' xi theddida. Anke jekk taf li mhux deħli mħallelin id-dar tiegħek ma tħallix it-ċavetta fil-bib jew il-bib imbexxaq u dak li bħalissa qegħdin nagħmlu qegħdin nieħdu ħsieb l-affarijiet differenti li hemm bżonn sabiex ikonna anke jekk m'għandniex periklu nbedu l-possibilità ta' periklu kemm jista' jkun minna. Fost oħrajn semma kif żdiedet is-sigurtà f'postijiet strateġiċi tal-pajjiż. Il-Prim Ministru appella għal kawtela tal-pubbliku u assigura li f'każ li jkun hemm indikazzjoni ta' theddida, il-pubbliku se jkun infurmat. Fil-waqt li qal li l-preparazzjonijiet tal-laqgħa tal-mexxejja tal-Commonwealth għaddejja kif maħsub. Fuq One Radio, il-Prim Ministru kkonferma wkoll li b'solidarjetà għal dak li seħħ f'Pariġi nhar it-Tnejn pajjiżna se jingħaqad mal-kumplament tad-dinja għal minuta silenzju.